Fit-tradizzjoni orali li writna minn ommijietna u missirijietna, insibu bosta qwiel marbuta max-xitwa. Bosta minn dawn il-qwiel huma marbuta mat-temp, minħabba li dan kien u għadu ta' preokkupazzjoni kbira għal ħaddiema tar-raba. Bosta mill-qwiel marbuta max-xitwa jitfgħu dell-ikraħ fuq dan l-istaġun u bir-raġun billi l-irjieħ u l-arar jistgħu jġibu ħerba miż-żara tal-bdiewa u jkiddu kemm lill-bnedmin kif ukoll lill-bejjem. Infatti ngħidu li x-xitwa tagħmel tagħha imsejken minn ma jkollux biex jilqaħħa u nqablu x-xitwa madlam fil-qawl il-ħarif għall-arb, ix-xitwa l-lejl. Ħafna mill-qwiel li jixħtu dawl fuq id-drawwiet u ħidmet niesna fi żmien ix-xitwa huma marbuta max-xhur. Ngħidu li s-sajf f'Jannar għana tal-fqir u tal-bidwi minħabba li minn ma jkunx imkennen sew fix-xahar ta' Jannar, temp sajfi aħjieħ qatih. Ix-xita ta' Jannar taf iġġib ukoll arar, tant li ngħidu la titlob xita f'Jannar u meta Jannar taraħ l-ewlieni jiġifieri btilja ilma ma tarax il-bidwi ħieni. Ngħidu wkoll li f'Jannar il-ġidra tagħha l-ħmar billi ma tkunx għadha tajba l-ikel. Jekk f'Jannar nagħtu l-ġidra l-ħmar, għall-frar ngħidu fi frar il-kaboċċati għall-ħmar. Minħabba li l-bjar ikunu mtlew fix-xhur ta' Diċembru ta' Jannar, ngħidu wkoll li frar fawwar jimla l-bjar. Dan huwa wkoll ix-xahar meta l-art tibda tisħon xi ftit. Għalhekk ngħidu li frar fawwar itella l-fwar. Marzu imbagħad huwa magħruf l-aktar għar-riħ b'saħħtu u x-xita f'waqta. Kif jiġdu l-qwiel, Marzu Marzellu aħraq il-moxtu r-rixtellu u ħruġ Marzutu l-April xita karru debfin. Minkejja li ħafna mill-qwiel ambjentati fix-xitwa jpinġulna staġun kiefer u kif, mhumiex il-qwiel kollha li jagħtuna stampa daqshekk negattiva tax-xitwa. Fil-qawl, ix-xitwa mara sewwa, is-sajf raġel xalatur. Ifakkarna li x-xitwa hija wkoll l-istaġun tal-ġabra. L-istaġun li fih infittxu l-ken tal-imkejjen komdi tagħna u tan-nies l-aktar għall-qalbna. U ma ninsewx ukoll li fil-qalb tal-qalba tax-xitwa insibu x-xrar tax-xahar ta' frar fil-festa ta' San Valentinu. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.